Sa meta ġie mwaqqaf il-Gazin 12 May fil-festa ta' San Filip kien jintrema l-armar l-antik li kien sar mill-Knisja fil-bidu tas-seklu 20. Dan l-armar artistiku xogħol mill-isbaħ fl-artiġjanat Malti kellu bżonn kura kif jiġi trattat, kif ukoll minn żmien għal żmien kien ikollu bżonn restawr. Minn barra dan, is-snin 50 ġabu magħhom il-ftuħ ta' triq Xortino, kif ukoll it-traffiku beda jiżdied u għalhekk dan l-armar rid jiġi adattat għal dawn iċ-ċirkustanzi. Il-Gazin 12 May daħal bis-saħħa kollha għar-responsabbiltà ta' dan l-armar. Din l-inizjattiva f'waqta serħet moħħ l-Arċiprieta dak iż-żmien Monsinjur Lawrence Kakija li meta ra din il-ħeġġa ġdida biss il-festa ikkopera kemm felaħ. Sabiex iżomm dan l-armar l-antik fl-aħjar kondizzjoni, il-Gazin 12 May nefaq u għadu jonfoq eluf tal-liri sal-lum. Minn barra l-kura ta' dan l-armar, il-Gazin tagħna beda jieħu l-inizjattiva li jibda jagħmel armar ġdid. Din l-inizjattiva intlaqet tant tajjeb miż-żebbuġin li bdew jaraw li sa fl-aħħar kien twaqqaf Gazin li kien lest li jieħu r-responsabbiltà tal-armar. Fil-fatt, kien dan il-Gazin li beda jħoss il-ħtieġa li t-toroq il-ġodda li bdew jinfetħu jibdew jintremaw ukoll. Fl-ewwel snin, il-Gazin 12 May ħassib li triq Xortino tiġi armata b'40 antaljola bil-bandalori. Fl-1963 saret ukoll statwa kbira ta' San Filip, xogħol l-istatwarju Wistin Camilleri, kif ukoll iż-żanżan pedestall għaliha. Matul is-snin, il-Gazin 12 May minn barra ħafna restawr għamel ukoll ħafna armar ġdid. Insemmu fost l-oħrajn il-bandalori bil-pittura ta' Leoni Kirkop u setta 12 lill-appostu tal-artist Renzo Gauci għal-Misraħ San Filip. Insemmu wkoll is-settijiet meravija ta' pavaljuni, dawk għal-vjari ħelsin diżin tal-magħruf Silvio Paċ u sett għal triq Milanesi diżin tal-magħruf Salvo Buġejja. Din is-sena tlesta wkoll setta pavaljuni mill-isbaħ għal triq l-Isqof Karwana. Dawn il-pavaljuni saru fuq id-diżin tal-magħruf Jeremy Kakija. Din is-sena wkoll wara diversi diskussjonijiet ġie konkluż il-kulur ta' trofew l-antik li qegħdin jinżebgħu minn Manuel Kirkop. Dan qiegħed isir wara li ġew irrestawrati kif ukoll saru diversi partijiet ġodda minnu. Barra mill-armar ta' mat-toro, il-Gazin tagħna għandu wkoll armar għal Malmarċ. Bħal armar ta' Malmarċ għandna mrewħa, żewġ bandolori u bnadar artistiċi. L-aħħar mhux l-inqas ta' kull sena, Ċali Falzon jakkumpanja l-marċi tal-ewwel tridu u ta' jum il-festa bil-van tiegħu li hu mżejjen apposta li fuq iġor l-istatwa mill-isbaħ ta' San Filip maħduba minn Wistin Camilleri. Fil-preżent, il-Gazin huwa mmexxi mill-Kumitat Eżekuttiv, Kumitat taż-Żgħażagħ, tan-Nisa u tal-Banda. Issa li qegħdin fil-qrib biex niċċelebraw il-50 sena mit-twaqqif tal-Gazin, inħarsu lura lejn il-passat b'sodisfazzjon. Inkomplu naħdmu fil-preżent għall-festa ta' San Filip. Nitbismu għall-futur għax nafu li fi ftit inqas minn 50 sena għamilna dak li l-Gazin li hu xjeħ minna fl-età ma rnexxilux jagħmel.